Illum jidher li wasalna f'punt fejn rridu niddeċiedu fejn irridu mmorru għaliex intfajna f'ħafna direzzjonijiet f'daqqa. Dan qalu l-eks direttur ġenerali tal-Assoċjazzjoni Maltija ta' min iħaddem Joe Farrugia waqt li kien intervistat mill-avukat Trevor De Giorgio fil-programm Spotlight fuq Net Television. Matul din l-intervista Joe Farrugia nnota kif l-allima tisibu ruhom jaffaċċjaw pressjonijiet kbar minħabba problemi soċjali li qed jiġu riflessi fit-tfal. U wastqar li trattament tal-edukaturi ħadaqqa ta' ħarta u dan itiwassal għal nuqqas ta' rispett dejjem jiżdied lejn l-allima. Barra minn hekk Farrugia tkellem fuq il-vjolenza li qed tiffaċċjaw l-edukaturi u l-impatt negattiv li dan itiħalli fuq il-moral tal-allima. Ir-rispett lejn il-professjoni, ir-rispett naqas. Qabel kienet tiġik jien meta kont tifel jgħidulek hemm it-teacher anke mill-ġenituri. L-allima tiegħi għaddi bil-kunjom insejħilhom. Anke mill-ġenituri. Illum l-istatus tal-allim waqa' ħafna. Meta ġiet diskuss tal-ekonomija, Farrugia tkellem dwar il-modell ekonomiku ta' dipendenza fuq il-ħaddiema barranin li qed joħloq sfidi ġodda. U minkejja li l-influss ta' ħaddiema barranin għen li s-setturi pat-turiżmu u s-saħħa qed joħloq sbilanċ fil-popolazzjoni. Apparti minn hekk il-pajjiż qed jaffaċċja rata baxxa ta' fertilità. Joe Farrugia saħaq ukoll fuq id-diskrepanza bejn il-ħiliet meħtieġa fl-ekonomija u dawk li qed jiġu ġenerati fis-settur tal-edukazzjoni. Huwa qal li s-sistema edukattiva mhix tipprepara biżżejjed studenti f'suġġetti STEM li huwa xjenza, teknoloġija, inġinerija u matematika. U dan qed ikompli jżid mal-problema fejn jintlu l-pagi u l-preżenza ta' nisa f'dawn l-oqsma. Joe Farrugia insista fuq strateġija ċara u bilanċjata li timxi l-qudiem mhux biss l-ekonomija iżda wkoll l-kwalità tal-ħajja tal-Maltin. U għamel referenza żdida fil-kostruzzjoni u kif din tkun ikkundizzjonata mid-dipendenza fuq il-popolazzjoni dejjem tikber. Irridu nażlu l-aħjar triq illi tibbilanċja il-progress ekonomiku li importanti għax minnu rridu niklu, però wkoll l-aspett ta' il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Di anki meta konna naħdem l-MEA konna ilna ngħiduha. Joe Farrugia għalaq billi wissal li l-iżvilupp sostenibbli għandu jkun priorità għax hekk l-ekonomija tkompli tikber mingħajr pjan soċjali ċar, il-pajjiż jista' jaffaċċja sfidi akbar fil-futur.